Il-Prim Ministru Robert Abela żar l-Iskola Nazzjonali tal-Isport f'Pembroke fejn iltaqa' mal-istudenti li attendu fiha biex jispeċjalizzaw f'att ta' dixxilpini. Din l-iskola sekondarja tilqa' total ta' 241 student u toffri taħriġ fi 21 dixxilpina sportiva waqt li taqqat l-edukazzjoni akkademika mat-taħriġ sportiv tal-livell għoli bilan li tiżviluppa l-atleti żgħażagħ Maltin għal-livelli professjonali. F'diskussjonijiet mal-edukaturi u tmexxija tal-iskola, Dr. Abela tkellem dwar l-investimenti sinifikanti tal-Gvern fl-edukazzjoni u l-isport u semma kif bil-budget li għadu kif tħabbar il-Gvern qed jippjana li jinvesti aktar minn 13 miljun euro bħala parti mill-Led Infrastructure Program biex issaħħaħ l-infrastruttura u jsir ir-rinnovar fil-kulleġġi fl-waqt li joħloq spazji edukattivi moderni u inklusivi. F'dan il-kuntest semma wkoll l-estensjoni tal-iskema tal-gyms b'xejn għaż-żgħażagħ li jista' tinkludi wkoll dawk ta' bejn is-16 u l-21 sena. Il-Prim Ministru spjega wkoll kif sa tmiem din is-sena se jkunu tqassmu mal-20,000 apparat diġitali l-istudenti tar-raba', is-seba', it-tmien u d-disa' sena biex jiġi assigurat aċċess ugwali għat-teknoloġija. Minn barra hekk, il-Gvern qed jagħti loti ta' 500 euro l-familji kollha bit-tfal li jattendu l-10 u l-11 sena edukattiva biex ikompli issaħħaħ l-istrateġija diġitali għall-edukazzjoni. Il-budget tal-2026 ukoll jinkludi inizjattivi bħal espansjoni tal-proġett tal-Handball Pavilion f'kumpless sportiv multifunzjonali u l-ftuħ uffiċjali ta' faċilitajiet ġodda tal-Marsa Sports Complex u ċ-Ċentru Nazzjonali tat-Tennis Pembroke juru l-impenn tal-Gvern biex jippromovi l-attività fiżika u l-edukazzjoni holistika.